Ex priġunier li sa ftit ta' xurilu kien għadu qed jiskonta sentenza fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kellu appell b'saħħtu biex in-nies ma jiġġudikawx. Peter, isem fittizju li tajnieh biex nipproteġu l-identità tiegħu minħabba li qed għandu każ pendenti, skonta diversi sentenzi relatati ma' droga. Għalilna li importanti li wieħed jifhem għaliex beda juża droga, għaliex inkella jibqa' jirrepeti l-istess żball. L-ewwel darba li mess ma' droga kellu 14-il sena, meta ma kienx jisib ma' min jitkellem u kien jingħalaq fih innifsu. Jien qegħdin sittaħwa pereżempju aħna hija ħadd id-droga kollha l-istess trabbejna jien ħadd id-droga minnhom fimt imma forsi jiena kont weak iżjed minnhom. Peter għalilna li d-deċiżjoni tiegħu li jibqa' jieħu droga kisritlu relazzjoni muliedu minkejja li pruvaw jgħinuh tul is-snin. Illum il-ġurnata jifhem li weġġaħħom u qed jagħtihom l-ispazju li għandhom bżonn. Kienu għadhom żgħar it-tfal meta qabad nieħu droga jiena anke pereżempju jkunu l-iskola jew jkunu x'imkien jisimgħu droga ops l-ewwel feeling li jitilgħalhom huma missieri jew mhix ħaġa sabiħa. Peter huwa wieħed minn fost 5 ex-priġunieri li bħalissa jingħataw l-għajnuna mill-Fondazzjoni Midla mad-Dawl biex jipprova jibni pont mal-familja tiegħu. Nġielek bejt ukoll waħda fimt noqgħod naħseb fuqhom u hekk. Imma għandi l-għajnuna u nemmen li nasal ġifieri nasal. Fil-passat, Peter ġieli skonta sentenzi oħra u saħansitra itwal li għalilna ma jafx kif għaddew għaliex kien jieħu droga kuljum. F'dawn is-sentej qatt ma ħadd droga, qatt ma kelli opportunità. Fittix ta' ngħidha l-verità, però qatt ma sibta. Issa li ħareġ mill-faċilità korrettiva aktar kmieni din is-sena, Peter ħassu mbeżza kif se jerġa' jintegra fis-soċjetà imma jinsab ħerqan li jerġa' jibni relazzjonijiet li nkissru u jidħol lura fid-dinja tax-xogħol. Mela ma jkollokx il-libertà u ġaħat jkollok il-libertà għadlek kollox tifhem ġifieri. Teżisti tkun qiegħed fil-verità mhix tgħix.